Alessandro Cristina iben il-Ministru Dolores Cristina kien il-Manager tal-Lifelong Learning Office. Wieħed mill-programmi Ewropej li pajjiżna tilef il-fondi għalihom minħabba tmexxija ħażina bil-konsegwenza li żgħażagħ li kienu applikaw baqgħu b'xejn. Iżda dakinhar stess li l-Kummissjoni Ewropea neħħit is-sospensjoni tal-fondi edukattivi minn fuq Malta, iben il-Ministru ingħata impjieg mas-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali, entità li taqa' taħt l-uffiċċju tal-Prim Ministru. Fel tiegħi għandu masters fl-arkeoloġi u kien qatt l-UPA sakemm jissortjaw lhom l-affarijiet u naħseb bħal kulħadd għandu dritt illi jiċċaqla minn posta. Meta Malta kellha l-fondi Ewropej sospiżi, 3 uffiċjali tal-Ministeru kienu mġela jirriżenjaw, b'wieħed minnhom jgħid mal-ġurnali li kien il-ħaruf tas-sagrifiċċju. Iżda Alessandro Cristina li kien wieħed minn dawk involuti fit-tmexxija ħażina tal-fondi baqa' jaħdem bħala manager tal-Lifelong Learning sa meta tneħħiet is-sospensjoni tal-fondi. Dolores Cristina tinsisti li issa bina kellu dritt ibiddel l-impjieg u jmur jaħdem ma' entità li taqa' taħt l-uffiċċju tal-Prim Ministru. Tarajx li ma tagħmilx sens għall-accountability wara li jintilfu daw il-fondi u kien wieħed mill qed imexxi dawn l-istess fondi kien wieħed minn persuni responsabbli. L-ewwel net kien wieħed minn dawk li jaħdmu fl-UPA, però ma jfissirx li jrid joqgħod ħajtu kollha l-UPA. Issa li s-sospensjoni tneħħiet naħseb għandu dritt jiċċaqlaq. Ma taħsibx int ukoll?